fil qorti nstemma l-kas tal l-Ispettur Eltin Taljana ta' 140 sena u li bħalessa insab jinsab sospis mil korb u li etiġi akkużat li għadda informazzjoni l-Avokat Jorgin Fenek dwar investigazzjoni ta' Julian Hofstra. Dan kien nstemma u kolf ta' Melvin Tauma brabta mal-omicidju ta', brab -ta, mal ta Defni Karwana Galizja. Fil-orti nt'għalkif l-informazzjoni li allegatament għadda l-Ispettur kienet f-sistema digitali tal-Polizija fi xida tijaw il supretendent James Gregg għalli jizjet minn darba kien irċiva telefonata minn persuna li edha l-ħabs fl-Olanda blisem ta' Hofstra li kienet istaqsija għalli ż l-avukati ġanduka Karwana Keren u Charles Merċiqa u rewħ dokumenti tal-Pulizija b'informazzjoni personali tijaw. L-ispettur grek għal jordna l sirt fiċċija sistema un stab li fl-4 ta' jannar jana għacċessa dokumenti ta' ħofstra mill lassa tal pulizija ta' Birkirkara. Int għal kif wara li l-Pulizija sekwestraw il-mobile tal-akkużat, instabu diskussjonijiet bejn l-akkużat u l-avukat Merġija fejn kien hemm l informazzjoni ta' ħofstra li kienet tidher li tieħdet mis-sistema diġitali tal-Pulizija. Taljana metta li u kien tkellem mal avukat merċiqa izdaqalli l-intenzjoni tijaw dejjem kienet li sempliciment jiġbor informazzjoni relatata ma' investigazzjoni oħra u għalek u jġeb muxħati jall akkużi miġjuba kontriħ. il każ se jkompli nstema fit-18 ta' meju.